Ġejt għandek xbini. Għandi nkellmek jekk m'intix mixgħul. Għaddi, u merħba bik. U għod, kif tmur il-mgħallma? Minni konna ġejjin fl-imkien. Li konna nafu l-insibuk battal kieku ġejna. Darb'oħra ġiba miegħek. U t-tfal, kif imorru? Tajbin. Huma l-ħtija li jena ġejt. Għandi Kuzza li tfarfret qiegħed naħseb għalija biex inżewwiġha. Xejn ma naf il-min noħdilha. Hija donna ħarufa fid-dar, bieżla kemm 10. Imma l-frott la jsir tittaqtow. Qawwija bħal baqra. Ejn nafa, donna tebqa ta' warda. Lil min tittoħdilha, min ħatabilek? Ngħidlek is-sewwa għatih ħadbuha. Jiena kif rasi merfuqa biha, ma kiekus irrid nagħti l-widen. Saħibti donna raddina tiżżonżonjani biex inżewwiġha, għaliex hemm l-oħrajn għadhom ġejjin u kuljum qegħdin jaqbżu. F'min naqbad ma nafx. Ħatab wieħed Malti, ieħor minn hawn. Ara ftit x'tgħidli. X'jagħmlu daw il-għożżieb? Il-Malti jgħiduli li hu fuq qaddu. X'nafux minn dawk li minn ħanut jidħol u min ieħor joħroġ. Illum l-imbejt u l-lob tal-karti kulħadd jafhom. Ma rrid kieku li teħel la malab u la ma xi xarrab, għaliex ħwejġi jmorru fil-ħala. Dak taw imbagħad intu jiena nafuh. Għażeb għadu żagħżugħ li ma kienx iħobb id-dverna fejn fiha kultant jilgħab il-morra u għattin u għall-imbit u li ma kienx wisq drabi għamel lejlu naru kieku minix naħseb. U għajd l-lum fejn issibu dak il-għażeb mingħajr imma. Aħna konna bħalu u żgħażagħ u għażżieb għalhekk bajna. Għażeb jaħseb ta' għażeb, miżżewweġ ta' miżżewweġ. Ġej minn nies li tiswa, għandu l-ġejt u għandu l-ħila. U sanna fi żmien li ma hemmx fejn teħtar. Iż-żwieġ bħal qara twil, waħda twila, oħra mawġa, u bħal ħjar, waħda ħelwa u oħra morra. Murrot tissalib għal wiċċek, għajt il-saħibtek, sejjaħ il-ħuttab u fittex orbot, għatih il-maktur u l-ħatem qabel ma jdejjaq qalbu u jmur x'imkien ieħor u tibqa' bħal xemx f'nofsinhar. Ma kieku xtejt ħażin. Imma qabel San Ġwan li ndaħħal it-tam u nsemmen il-majjal, il-mara ma tħallinix. Għaliex trid ukoll tħejjilha l-meħba. Għandna raġun ma nifirħux bil-bniet meta jsiru bħal bis-subien. Sejra taħlini u tnażza dari. Kellek taħseb qabel, martna m'għamlux hekk jagħmlulna wliedna. Meta ħaq din inkunu żgħażagħ bħal żgħażagħ naħsbuha. Alla jennik.